Il-pressjoni fuq il-Ministru Byron Camilleri biex jerfa' r-responsabbiltà għal dak li qed jiġri f'Kordin komplet tikber. Fl-aħħar sigħat l-istejjer ta' dak li qed jiġri wara l-ħitan tal-ħabs komplew joħorġu. Dan meta eks-ħabsi jażel li jibgħat dokument b'dettalji xokkanti lill-gazzetta lokali. Eks-ħabsi li f'dokument ta' 41 paġna li bagħat lil The Malta Independent on Sunday u lill-Uffiċċju tal-Ombudsman iddeskriva l-esperjenza tiegħu ta' oħrajn fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Jgħid li numru ta' persuni kienu jabbużaw mill-poter u għar minn hekk meta kienu jinbidlu l-regolamenti fil-ħabs mhux kulħadd kien ikun jaf b'dan it-tibdil. Dan b'riżultat li l-ħabsiema jkunux jafu li qed jagħmlu xi ħaġa li tmur kontra dawn ir-regolamenti. L-eks-ħabsi kiteb kif huma kienu jiġu msakra fiċ-ċelel tagħhom għal jiem sħaħ għax pereżempju sempliċiment ikunu taw xi jieklu lil xi ħamiema. Ieħor sakruh fiċ-ċella għax mar il-ġim bil-flip-flops. Fil-kitba tiegħu qal li f'perjodu partikolari minkejja li kien hemm morżni biex ħabsi partikolari jkollu superviżjoni kull sija matul il-lejl minħabba riskju ta' suwiċidju, il-gwardjani qatt m'għamlu dan. L-eks-ħabsi qal kif il-ħabs inbidel kompletament. Tant li sar post li mhux faċli tgħix fih. Dan hekk kif fost l-oħrajn u qal kif is-sezzjoni suppost dedikata għall-edukazzjoni spiċċat sitwazzjoni tad-daħ fejn id-dritt tat-tagħlim intrema kompletament. Saħansitra anke t-taqsima tas-saħħa għandha nuqqasijiet serji, tant li dan il-ħabsi qal li ra ħabsin li kellhom bżonn attenzjoni medika iżda baqgħu ma natawx il-kura meħtieġa għal ġimgħat u saħansitra xhur sħaħ. Fil-fatt u jgħid li ra ħabsin jibku bluġieħ għax ma felħux iżjed. Dawn l-aħħar stejjer mill-ħabs jiżdiedu ma' kull għana ta' stejjer xokkanti li ħarġu fl-aħħar xhur mill-ħabs ta' Kordin. Quddiem dan kollu quddiem 14 mewta fi ftit żmien f'Kordin, il-Ministru Byron Camilleri qed jibqa' igranfat mas-siġġu tal-poter u minkejja pressjoni serja biex jirreżenja għadu sal-lum il-Ministru inkarigat mill-ħabs.